Il-milied ma jiġix mingħajr il-bambin. F'maħżen fl-aħħar ġdid iltqajna mal-familja Brinkat li ilha għal 4 ġenerazzjonijiet tiret is-sena taħdem fuq il-bambini. F'dan il-maħżen sibna lil David, Joseph u Pierre Brinkat jirranġaw uħud minnhom u anki jagħmlu modelli oriġinali ta' Ġesu Bambin. Rajnihom misewwu bambin li kellu swaba' imkisrin. Il-proċess kata billi bdew jirfinaw is-swaba' u jillixjaw u jneħħu l-parti żejda sabiex hekk kun jistgħu jitwaħħlu swaba' l-ġodda. U mbagħad wara twaħħlu swaba' li kienu għadhom mingħajr kulur. F'kamra oħra f'dan il-maħżen beda proċess ieħor fejn beda jinżebaħ. L-ewwel beda jinżebaħ il-biċċa l-kbira tal-bambin fejn ingħata madwar 3 passati ta' żeba'. Imbagħad imxew għal parti delikata bħall-għajnejn u x-xar. David Brinkat spjegalna kif imbagħad il-bambin jitħalla għal diversi sigħat sakemm jinxef u jerġa' jingħata passata oħra ta' żeba'. Maġġoranza ta' bambini ġo Malta, nitkellmu ġo Malta, huwa xogħol tagħna minn tan-nanniet, tal-bużnanniet, għax is-sena tmur lil-in miż-żmien tal-lum. Is-sena aħna din ir-raba' ġenerazzjoni. Ġifieri qed nitkellmu iktar minn 100 sena. Barra li jirrestawraw l-istatwi, il-familja Brinkat jagħmlu wkoll il-figura tal-bambin fejn jinħadem bit-taħlita tal-ġibs u trab tal-irħam li hu xhur sabiex jitlesta. Brinkat spjegalna kif is-sena tal-istatwi qed tonqos ma' żmien. Fem, is-sena tonqos. Is-sena tonqos. Mbagħad l-arti trid tkun ġo fik. U nu trid tipprova taħdem, hawn min jaħdem, imma l-arti hija l-arti ġo fik. Jiena di l-arti tiegħi. Hawn min għandu l-arti li jpinġi. Femt? Jien ma nagħmilx dik l-arti, imma di l-arti nagħmilha. Bla dubju il-bambin fil-fisqija mpoġġi fil-maxtura jibqa' l-figura ċentrali ta' dan iż-żmien qaddis. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.